Laqda permezz tal-films, din kienet it-tema tat-tieni edizzjoni tal-Mediterranea Film Festival li ġi fit-tmiemu tard il-ħadd filgħaxija f'serata illi tellet fil-Fort Emanuel bissem ta' diversi artisti lokali u internazzjonali fosthom Callum Scott. Miegħu ingħaqdu t-tenur Joseph Calleja, Aiden, Pamela Bezzina, Kurt Calleja, Jasmine Abela, Matthew James Hooligan u l-orkestra Golden Bee kif ukoll il-kor ta' tfal. F'diskors li għamlet fil-ftuħ tas-serata l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono qalet li l-promozzjoni kontinwa tal-industrija tal-films hija ta' importanza primarja u essenzjali jekk l-industrija trid tiżviluppa f'wieħed mill-pilastri tal-ekonomija Maltija. Fissret il-festival bħala għodda għall-iżvilupp tan-negozju. Il-President irrimarka li wieħed ma jistax jiskarta l-input pożittiv li l-industrija tal-films jista' jkollha għal Malta u li jrendu f'benefiċċji għall-industrija ewlenin oħra fosthom it-turiżmu. Il-President enfasizzat li dawn huma flus il-poplu u għalhekk ir-responsabilità u trasparenza ma jistgħux jiġu sottovalutati. Fi klima dawn il-valuri flimkien ma' tixrid tal-informazzjoni huma l-bażi għat-trawwim tal-fiduċja tan-nies fl-industrija tal-films. Intant il-Kummissarju tal-Films Johan Grek wiegħed li l-Kummissjoni Maltija tal-Films se toħloq f'Malta industrija tal-films tal-ogħla klassi. Stqar li l-lan tal-Kummissjoni hu li tirdoppja l-valur li ġib l-industrija fl-ekonomija ta' Malta, bilan li dan jissarraf f'aktar impjiegi ta' kwalità għal poplu. Il-komiku u attur Ingliż David Walliams ippreżenta s-serata li matula ingħataw bosta premjiet. Il-kittib direttur Mike Lear, rebbieħ ta' bosta premji li inkludi r-rebbieħ tal-Premju BAFTA u nominat 7 darbi tal-Oscar, ingħata l-Career Achievement Award fil-waqt l-Lifetime Achievement Award ingħata lill-koordinatriċi tal-produzzjoni veterana Rita Gallia. Mill-kompetizzjoni prinċipali, Life xogħol id-direttur Zeki Mikrobu mit-Turkija rebaħ il-Golden Bee Award tal-kategorija Best Feature Film.